Ir-riforma fil-pensjonijiet kienet waħda mill-wedi elettorali prinċipali li l-Gvern ingħata mandat fuqha. Mandat li issa beda jissarraf miżuri li se jagħmlu differenza fil-ħajja teluf ta' anzjani li sfaw minsija minn gvernijiet preċedenti. Saħaq dan il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia f'konferenza fejn spjega l-miżuri mħabbra fil-baġġett għal-2016. Miżuri li fi kliemu ma' msejsa fuq il-proposti mresqa mill-Grupp Strateġiku fuq il-pensjonijiet. Rajna li l-ewwel pass naqalaw lil dawk il-pensjonanti kollha li ħassu kontribuzzjonijiet tagħhom li qegħdin fis-saf tisfel li ntellawhom il fuq. U għal din ir-raġuni issetjajna l-ewwel livell illi eventwalment fis-snin li ġejjin se jkompli jola sakemm naslu illi kull pensjonant ikun barra minn riskju ta' faqar u illi jkollu pensjoni minima nazzjonali li tkun issettjata il fuq mill-livell ta' faqar. Mis-sena d-dieħla aktar minn 12,000 anzjan se jgawdu minn iż-żieda li tvarja bejn €4.15 għal kważi €9 fil-ġimgħa. Fil-fatt daw kollha li għandhom medja ta' kontribuzzjoni sħiħa minn Jannar se jibdew jirċievu minimu ta' €7,280 fis-sena, jew aħjar €140 fil-ġimgħa. Gradwalment il-pensjoni se tibqa' tiżdied bil-mira li sal-2027 tkun stabilita l-paga minima garantita nazzjonali li tkun tlaħħaq 60% tal-paga medja. Dan fil-waqt li l-età tal-irtirar mhux se tiżdied u mhux se tiżdied il-bolla. Il-Ministru rrefera wkoll l-inizjattiva tal-Living Carer, miżura innovattiva li se tibda bi proġett pilot tal-anzjani li jinsabu fil-waiting list biex jidħlu fid-djar tal-anzjani. Permezz ta' dan il-proġett l-anzjani jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu fil-komunità fil-waqt li l-ulied ma jkollhomx għalfejn iwaqfu l-impjieg tagħhom biex jieħdu ħsiebhom. Al kontrarju ta' dawk li jidħlu f'dar tal-anzjani, l-anzjani li jidħlu f'din l-iskema ma jinqatalhom xejn mill-pensjoni, fil-waqt li se jibqgħu jingħataw €300 fis-sena apparti iż-żieda fil-pensjoni. Michael Farrugia żied li permezz ta' din l-iskema, il-Gvern se jkun qed joħloq ukoll niċċa ġdida t-impjiegi soċjali.